Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attarda mela ċara li huwa inaċċettabbli li jkollok sitwazzjoni fejn ġurnalist jiġi meddet li jkun se jiġi rrappurtat lill-Gvern biex il-Gvern jinvestigah. U għamilha ċara li apparti minn dan il-fatt mhux l-irwol tal-Gvern li jinvestiga lil xi ġurnalist. Il-Ministru Attard kien qed jirreferi għal każ fejn ġie rrappurtat li l-kumpanija Steward Healthcare International kitbet lill-Gvern ta' Malta biex titlob li dan jinvestiga lill-editur u ġurnalist tal-Gazzetta Malta Today, Matthew Vella, dwar rapport li l-istess gazzetta ippubblikat dwar l-istruttura li bija titmexxa l-kumpanija. Il-Ministru tkellem dwar id-diversi miżuri li ħall-Gvern fl-aħħar snin biex tkompli tissaħħaħ il-protezzjoni tal-ġurnalisti. Jiena stess ftit xhur ilu ressaqt tliet abbozzi ta' liġijiet fil-Parlament biex nipproteġi aktar lill-ġurnalisti f'Malta biex nassiguraw li dawn ikollhom l-ogħla protezzjoni possibbli biex ikunu jistgħu jaqdu l-funzjonijiet tagħhom. Ir-rwol tal-Gvern mhuwiex li jinvestiga, irrid ngħid li aħna maħniex ħadd konoxxenza ta' littra illi semmiet fid-dritt ta' risposta li ntbagħtet lil Matthew Vella, però jibqa' l-fatt li din hija sitwazzjoni minnha nnifisha non-starter li b'xi mod jew ieħor tirrapporta lill-Gvern biex il-Gvern jinvestiga ġurnalist.